Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Meta nasal id-dar, tibda parti ġdida tal-ġurnata tiegħi. Però ma nibda xejn qabel ma ninħasel u nilbes wejjeġ notfa. B'hekk inħossni lest biex nibda x-xogħol tad-dar. Xi kultant ikolli ħafna x'nagħmel, u xi kultant ikolli ftit. Ma jimpurtax, ikolli kemm ikolli, l-importanti huwa li nagħmlu bil-mod u noqgħod attent li nagħmlu pulit u tajjeb. Żiżi u sħaba qed ilestu x-xogħol tal-iskola. Żiżi llum qed tagħmel ftit qari. Kika qed tagħmel ftit penġija tal-iskola. Nunu qed jikteb littri tal-alfabet. U baba u Tetu fejnhom? Tetu llum m'għandux xogħol tal-iskola, allura minflok sab ftit ħin għall-aktar passatemp li jħobb, jilgħab bil-ballun. U baba fejn qiegħda? Wara li tlesti x-xogħol tal-iskola, l-aktar passatemp favorit ta' baba u li ssajjar jew taħmi xi ħaġa tajba. Imma baba, tinsix tilbes il-fardal qabel tibda ssajjar biex ma tiċċappas. Żiżi, Kika u Nunu lestew mix-xogħol tal-iskola. Mela issa huma wkoll għandhom ċans għal xi passatemp li jħobbu. Araw ftit, il-passatemp favorit ta' Kika u li taqgħet il-puzzles. Il-passatemp favorit ta' Nunu u li jdoq il-kitarra. Kemm taf iddoq Nunu, xi ġmiel ta' melodija. U l-passatemp favorit ta' Żiżi u li ssuq ir-rota. Fir-razzetta Żiżi l-bib kulħadd jaħsel idu. Tal-lemin u tax-xelluk jaslu sew iridu. Bl-ilma u bis-sapun ukoll jaslu jdejhom wara x-xogħol. Norku lem, norku lawn, idejna norku sew. Naħslu lem, naħslu lawn, idejna naħslu sew. Ara, qed tarfuha din litra? Litra P. X'jibda b'litra P? Iva, naf. Passatempi! Jiena malli nlesti x-xogħol tad-dar u mbagħad jibda l-ħin favorit tiegħi. Kultant noqgħod impinġi xi tpinġija. Toġobkom di? Jew inkella inħobb ukoll indoq il-kitara, jew inkella nara xi film, jew naqra xi ktieb interessanti. Ara dak. Nieħu pjaċir ukoll meta mmur xi mixja mal-mama, jew inkella mmur insaq il-pjanti mal-papa. Hemm ħafna affarijiet li nieħu pjaċir nagħmel u dawn kollha huma passatempi. U int? Inti għandek xi passatemp? Xi tħobb tagħmel fil-ħin liberu tiegħek? Dan il-ħin huwa vera importanti għax moħħna jieħu pawża mill-ġen tal-ġurnata u b'hekk moħħna jkollu aktar enerġija għall kumplament tal-ġurnata. Dib! Ballun! Rota! Chitarra! Il-passatempi! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.